Kif tnidiet konsultazzjoni pubblika mill-Gvern dwar sit potenzjali għal monument ta' 7 Ġunju, aħna ġejna nistaqsu ftit fejn in-nies jaħsbu li huwa l-aħjar post fejn dan jerġa' jitpoġġa. Pjazza San George kienet is-sit oriġinali fejn tpoġġa l-monument ta' 7 Ġunju qabel ma dan ittieħed Hastings. Ħafna fil-fatt qablu li dan għandu jerġa' jitpoġġa hawnhekk. Pjazza San George fejn kien? Kien ċentru, għaw ħafna ċentru, anka l-pjazza li mbniet li saret issa. Why not? Dan Naħseb jiena. Sa dan qabel kien fi Pjazza San George taqbel li jerġa' jmur hemmhekk? Definitely, yes. Titittuh l-importanza ġveru. Sit ieħor popolari mal-pubbliku huwa proprju faċċata tal-Parlament, post fejn il-monument ta' 7 Ġunju jingħata iktar prominenza u jkun iktar aċċessibbli. Qoddim jiġi dil-pjazza Bordieri, qoddim il-Parlament. Pożizzjoni aħjar fejn nies jistgħu japprezzaw iktar. Pereżempju, Isu hemmhekk. Jimkien hawnhekk u naħseb jien. ma taqbilx li għandu jmur lura fi Pjazza San George pereżempju fejn kien qabel. Jep ukoll. Fl-aħjar post flok fejn kien il-żiemi bitlet saqaj.